Il-ħadd it-tajjeb. Illum 20 ta' Lulju nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi li permezz tagħha il-Knisja f'Malta qed tkompli tiċċelebra l-Ġublew tal-Isportivi. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Dun Bernard Mikallef, wieħed mill-membri tal-Kummissjoni Djoċesana Sport, Dun Martin Mikallef li hu l-Vigarju Episkopali għad-Djakonija kif ukoll id-Direttur tad-Dar tal-Providenza, flimkien ma' saċerdoti oħra. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għolji ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieh, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bil-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej der lill-Abram ħdejn il-ballut ta' Mamri u kien fil-bieb tal-Arix fl-aqwa ta' sħana tal-jum.
u rafajnieh u ħares u ra 3 irġiel weqfin qudiemu u malli rom mar jiġri jilqagħhom mill-bieb tal-għarix u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu riġlejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejqu. Imbagħad tibqgħu sejrin. Għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. U huma qalulu: Tajjeb, għamel kif għedt. U Abram ħaffef lejn l-għarix ħdejn Sara u qalilha: Fittex lesti 3 sigħan smit, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġol tari u sabiħ u taħ lill-qaddej u dan fittex il-lestih. U ħa l-baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qiegħdhom qudiemhom. U hu baqa' bil-wieqfa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu. U staqsewh: Fejn hi Sara martek? U hu weġġibhom: Hemm fl-għarix. U qallu: Nerġa' niġi għandek bħal da żmien sena u ara Sara martek ikollha iben. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Flimkien, mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasqasx bil-sienu, flimkien, mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjarx lil għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, min iweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej, flimkien, mulej, min ma jgħammarx fid-dar tiegħek? Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, flimkien, mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, jien issa nifraħ bil-pattijiet tiegħi minħabba fikom. Għaliex bihom jiena intemm f'ġismi dak li jonqos mill-pattijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jiena sirt Ministru skont ma tani nagħmel Alla għalikom. Jiġifieri li inxandar b'mod sħiħ il-kelma ta' Alla, il-misteru li kien moħbi sa miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa u marraf lill-qaddisin tiegħu lil dawn Alla rid jarafhom kemm huwa kbir l-għana ta' glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani. Kristu u fikom it-tama tal-glorja ta'kom lilu aħna inħabru lil-bnedmin kollha u inwissu u nalmu lil kulħadd bl-erf kollu biex inwaslu lil kull bniedem għal perfessjoni fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Irraddu ħajr lill-Alla. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma qalb tajba u sinċiera, jgħazzuha u jagħmlu il-frott billi iżommu sħiħ. Alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu daħal f'raħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu: Mulej, m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss? Mela qgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa, u Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. Nek nixtieq insellem li l-isportivi kollha li llum qegħdin jiċċelebraw il-ġublew tagħhom, mument ta' grazzja, waqt li ringrazzjaw Alla d-don tas-saħħa u tal-enerġija. Nitolbu wkoll għal dawk li f'din il-maratona ta' volleyball qegħdin jagħtu mhux biss mill-ħin, mill-enerġija, ma qed jagħtu wkoll kontribut lid-dar tal-Providenza. Nixtieq minn issa nirringrazzja wkoll lil kull min qed isegwihom il-benefatturi ġenerużi ta' din id-dar, ta' dawn id-djar li jagħtu ken lil ħutna. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar il-ken li Ġesu jirċievi f'Betanja għalkemm ir-raħal mhux imsemmi fil-bidu tal-Vanġelu għax jgħidilna daħal f'raħal. Nafu li dan ir-raħal fejn kienu jgħixu Marta u Marija flimkien magħhom Lażru dawn it-tliet aħwa kien Betanja. Kull min ikollu l-opportunità iżir l-art imqazza l quddiem forsi meta s-sitwazzjoni tikkwieta, bħalissa nkwieta imma tikkwieta jaf iżur ukoll ir-raħal ta' Betanja fejn għatem il-qabar ta' Lażru u anke l-ambjent fejn Ġesu ġie milquh minn dawn il-ħbieb tiegħu, kien jħobb imur għandhom. U llum il-Vanġelu jitkellem dwar episodju partikolari minn dawn iż-żjajjar ta' Ġesu, fejn iż-żewġ aħwa bniet, Marta u Marija, għandhom atteġġjament differenti li Ġesu japprezza, tnejn li huma importanti. Marta li qed tħejji anke biex tkun tista' tilqa' lill-imgħallem u hija medija b'ħafna xogħol tad-dar. Oħta li tinxteħed f'riġlejn dan il-mistieden speċjali f'riġlejn Ġesu u tisma' il-kelma li għandu xi jgħid. Ġesu japprezza l-emil ta' dawn iż-żewġ nisa. Imma lil Marta jgħidilha qed tippreokkupa ruħek f'ħafna affarijiet, bħal meta aħna nkunu mistidnin xi ħadd u ngħidu l toqgħodx taqla ħafna affarijiet. Don anki aħna ninkwetaw meta dak li jkun biex jilqana they go out of their way. U ngħidu toqgħodx taqla ħafna affarijiet, Ġesu donnu jisa wkoll qed jgħidilek, imma id-bisbisbissi ma nimmaġinah jgħidilha tinkwetax iżejjed. Marija għażlet xi ħaġa li ma tiddeħdilix. Qed tisma' l-kelma li nixtieq naqsam magħha. Iżjed milli impenjata x'se toffrili, impenjata li tilqani u tisma' l-kelma tiegħi. U din xtarrej ftit sibt imma dan il-messaġġ x'inhu għalina llum. Irridu nammettu l-aħwa li aħna qed inkunu medijin tant affarijiet li m'għandniex ħin għalina nfusna. Insewħilha Alla. M'għandniex ħin għalina nfusna. M'għandniex ħin għal maħbubin tagħna. Kultant niltaqa' ma' żgħażagħ qed jippreparaw għaż-żwieġ biex ilestu d-dar biex jaħdmu ġob wara ieħor ħajħallsu d-dejn m'għandhomx ċans jiltaqgħu. U inti jekk qed tħejji l-bejta mhux aħjar
tkompli timxi fit-triq tal-imħabba li għandha bżonn il-ħin tagħha u l-ispazju tagħha intom tifhmuni x'irrid ngħid. Kemm inkunu boloħ l-aħwa jekk il-ħajja ngħadduha naħsbu f'ħafna affarijiet, nittraskuraw lil nfusna u anke lil xulxin. U Ġesu jitkellem fuq sem li ma jittieħdilniex jekk aħna nagħtu spazju għall-imħabba f'ħajjitna, l-imħabba ta' nfusna, l-imħabba ta' xulxin, l-imħabba lejn Alla. It-tlet imħabbiet li jagħtu toma tajba lil ħajja. Allura l-affarijiet l-oħra kollha jaqgħu f'posthom. L-appell tiegħi anke f'dan il-mument tas-sajf mhuwiex dnub li tistrieħ. Ħafna drabi aħna jkollna guilt feeling għax waqaft mix-xogħol u mill-ħidma u mill-ġirja għal dak kollu li jimla ħajjit is-soltu. Le, li inti tieqaf u tieħossib tiegħek innifsek huwa parti mill-kmandament la toqtolx, għax la toqtolx fisser ukoll tieħossib saħtek. Min jiddedika ħajtu għall-isports, pereżempju mingħajr ma eżaġerazzjoni, qed jagħti ħin u spazju għal saħħtu. Ħafna drabi tisma' min jgħidlek m'għandix ċans jien għax min xogħol għal ieħor. Ix-xogħol huwa tajjeb issa l-mura tal-ġisem jgħid il-Malti, imma biex imbagħad jisraqlek ħajtek le. U din hija l-kwalità tal-ħajja li l-koll bħala soċjetà qegħdin infittxu. B'xi mod jekk irrid insarra fil-kelma ta' Ġesu lil Marta llum, Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa. U llum bid-diskors tagħna, bil-lingwa tagħna qed nitkellmu dwar il-kwalità tal-ħajja mhux biss li tgħix, imma li tgħix ta' nies. U l-aħwa jekk aħna ninsew il-Alla, ma nafx kemm nistgħu ngħixu ta' nies. Allura Alla mhuwiex l-għadu ta' ħajtek, imma dak li jiggarantilek toma tajba l-ħajtek. L-ewwel qari l-istorja ta' Abraham li jilqa' dawn tliet irġiel u jkollu l-barka tal-ulied. L-akkoljenza l-aħwa iġġib magħha barka kbira. Illum infakru żewġ tirħula nixtieq infakkar raħal ieħor li laqa' lil Ġesu niqafaw. Illum fakkarna l-Betanja. Raħal li kien jilqa' ħafna l-Ġesu għax hemmhekk kienu jgħixu tliet ħbieb tiegħu, Marta, Marija u Lażru, li mbagħad kif tafu qajmu mill-imwiet. Wara li qajjem il-Lażru mill-imwiet, Ġesu kien ippersegwitat tridu joqtluh u mar jistken f'raħal ieħor jismu Efraim. Qed insemmih dan ir-raħal għax għadu jeżisti. Is-Sultan Saladin kien biddillu ismu f'Tajab li aħna nifhmuh mal-ewwel bil-lingwa tagħna, ir-raħal tan-nies twajbin għaliex loqgħu ħafna. U allura minn Efraim il-Sultan Saladin biddel dal-isem fil-Palestina minn Efraim għal Tajab. Il-ġimgħa li għaddiet Tajab ġie attakkat minn dawk il-lut li jixtiequ jieħdu l-artijiet tal-Palestinjani. Kien hemm knisja antika u ħarquha wkoll u qatlu xi nies. Nixtieq insellem il dawk li mietu innoċenti bħalma ġara f'Gaza meta attakkaw il-Knisja Kattolika f'Gaza u nitolbu biex il-qalb ħarxa krudili ta' daw in-nies ħanejda kif inhi. Jieqaf il-ġenoċidju tal-Palestinjani, Musulmin u Nsara, jieqaf. U l-lut m'għandhomx dritt ta' sikurezza tagħhom ikissru l-paċi u l-ħajja ta' ħaddieħor. U dan qed ngħidu għax qed infakru l-irħula fil-Palestina li laqgħu il-Ġesu, wieħed minnhom li laqgħu qabel passjoni tiegħu ġie attakkat, il-Knisja maħruqa, antika knisja li ilha hemm 1400 sena, bnewwa l-insara biex ifakru il-preżenza ta' Ġesu. Li ma dritt fisem is-sikurezza tiegħek tkisser, taħraq u toqtol. Ejduli intom. Mentri aħna
bil-preżenza tagħna llum qed nagħtu messaġġ differenti. Nieħdu ħsieb il-xulxin, mod speċjali minnu batut, u hekk inkunu verament ngħixu ħajja ta' nies. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, jumu meġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Alla llum jew nitolbu biex aħna jkollna ħin għalina nfusna u għall-maħbubin tagħna. Nitolbu għal-residenti kollha tad-dar tal-Providenza, għall-istaff tad-dar tal-Providenza, għall-benefatturi tad-dar tal-Providenza. Nitolbu għall-isportivi kollha tagħna biex huma jieħdu ħsieb ġisimhom ma jitroskurawx il-ġid ta' ruħhom. Nitolbu għaż-żgħażagħ li minflok ifittxu sport san qed jinħlew fid-divertiment li jkissirhom, inklusi droga, li mhijiex rikreazzjonali, immija velenu li jeqret. Il-mulej ħares li żgħażagħ tagħna minn din il-pjaga ta' droga. Nitolbu għal daw kollha li għandhom bżonn l-għajnuna, għandhom bżonn min jilqaħħom u joħsiebhom biex permezz tagħna il-mulej jkun ta' sapport għalihom. Ejjew nitolbu għal vittmi kollha tal-vjolenza, għal dawk il-mijiet eluf ta' nies madwar id-dinja maqtula minħabba r-ras jibsa u l-qalb kifra tal-bnedmin. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti ġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddis dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġa' ġbart miegħek lil ulidek li dnub kien ixxerret u biet minnek. U int Alla wieħed fit-tliet persuni bil-qawwa tiegħek qaqqadthom f'poplu li l-Knisja tiegħek il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Santu għat-tifħir tal-irf tiegħek bla qies. Għalhekk nissieħbu mraqtejja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħalħob stratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton u mal-Ministri kollha tiegħek. Fidejk. Ftakar mulej fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmi, ftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu l-umma speċjali għal Dor Iżvella u l-benefatturi mejtin ta' din id-dar. Daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħedna li l-koll nitolbu, katil ilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom nfaħħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikull li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri l-minuħati għalina.
la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fija int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew l-innes nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina alpa. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Ġomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nżidu flimkien it-talba li kiteb Papa Franġisku għal-ġublew il-kbir tat-tama. Missirna li inti fis-smawiet għamel l-fidi li tajtna b'don f'Ġesu Kristu ibnek uħuna u l-fjamma tal-imħabba imsawba fi qlubna mill-Ispiritu Santu jaqanqlu fina it-tama ħinja fil-miġja ta' saltnatek. Ħalli l-grazzja tiegħek tibdilna fi bdiewa ħawtila taż-żerriegħa tal-Vanġelu li t-telalaġna tal-umanità u tal-ħolqien kollu fl-istennija fiduċjuża ta' smawiet ġodda war ġdida meta jinelbu s-sitat tal-ħażen u tfetx għal dejjem il-glorja tiegħek. Ħadd tħeġġeġ il-grazzja tal-ġublew mill-ġdid fina, pellegrini tat-tama biex nixxenqu għal ġid tas-sema u l-ferħ u l-paċi tal-feddej tagħna fuq id-dinja kollha. Lilek għall-ambirek għal dejjem, kull ġieħu glorja f'kull żmien. Amen. Nitolbu. Iqaf bitjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Mill-ġdid nirringrazzja ħafna l-isportivi kollha li qed jieħdu sehem f'din il-maratona dawk li għamlu l-mixja. Nawgura lill-isportivi kollha fil-jum tal-ġublew tagħhom, il-mulej jagħtikhom saħħa, enerġija u spiritu ta' għaqda anke fil-kompetizzjonijiet li suppost jagħmlu spiritu ta' ħbiberija mhux ta' rivalità kifra. Nawguralkom ukoll suċċess f'kull qasam tal-isports. Apparti milli nagħtikom l-ammirazzjoni kollha tiegħi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mill-kappella tad-Dar tal-Providenza ġewwa s-Siġġiewi li saret bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Ġublew. Infakkarkom li bħalissa għadha għaddejja l-15 l-edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball ta' 53 siegħa b'risq id-Dar tal-Providenza li tuża dawn il-fondi biex tkun tista' tkompli toffri s-servizzi residenzjali lil 115 persuna kif ukoll sabiex tkun tista' tiftaħ djar oħra fil-komunità. Inħeġġukom tissapportjaw lil plejers tal-volleyball billi tattendu l-maratona li tintemm illum f'nofs il-lejl. Għal aktar tarif dwar id-dar u kif tista' tagħti donazzjoni, żur www.sabiħlitati.org. Nixtieq ukoll nistednukom tieħdu sehem fil-ġublew tan-nanniet u l-anzjani li se jsir permezz ta' qudiesa nhar il-Ħadd li ġej 27 ta' Lulju ġewwa l-Knisja Arċipretali ta' Marija Bambina fil-Mellieħa. Din il-qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna se ssir fid-9:09 ta' filgħodu u se tixxandar fuq TVM. Grazzi tal-inqagħdtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.